Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Analiżi mis-sit internazzjonali Euronews uriet li l-istudenti Maltin huma l-aktar li jgawdu minn benefiċċju f'pajjiżhom mill-kontinent kollu Ewropew fl-istess ħin huma mobbin bl-ebda piżijiet ta' self kontra studenti f'pajjiżi oħrajn biex ikunu jistgħu isegwu korsijiet universitarji jew f'istituzzjonijiet edukattivi terzjarji oħrajn f'pajjiżhom stess. Dawn il-korsijiet jinkludu livell 5 dak ta' diploma, livell 6 ta' baċellerat, livell 7 għal masters u livell 8 għal dottorat. Minn din l-analiżi ħareġ l-studenti Maltin ma jħallsu l-ebda self fuq korsijiet edukattivi hekk kif korsijiet li huma offruti f'Malta huma fil-maġġoranza assoluta tagħhom mingħajr ħlas. Dan bil-kontra ta' pajjiżi oħrajn hekk kif fil-maġġoranza l-pajjiżi fil-kontinent Ewropej l-istudenti jridu jħallsu għal korsijiet tagħhom u normali li jispiċċaw jieħdu self mill-banek biex jagħmlu dan. L-aktar korsijiet għoljin jinsabu fl-Ingilterra. F7 pajjiżi inkluża Malta, il-maġġoranza l-korsijiet f'istituzzjonijiet terzjarji ta' edukazzjoni huma bla ħlas. Minn din l-analiżi tal-Euronews jirriżulta wkoll li 95% tal-istudenti Maltin jirċievu benefiċċji b'referenza għall-istipendju li wkoll kompla jissaħħaħ fl-aħħar snin. Hawnhekk ħareġ li fl-Ewropa kollha l-istudenti Maltin huma l-aktar li jirċievu stipendji jew benefiċċji biex ikomplu jistudjaw. Taħt Gvern Laburista l-istipendji żdiedu sena wara oħra fosthom anke fil-budget għal din is-sena fejn f'korsijiet partikolari se jgawdu iżjed ukoll. B'dan qed iwassal biex aktar studenti f'pajjiżna qed ikomplu jistudjaw. Fil-fatt, mill-istess sit internazzjonali ħareġ li Malta għandha t-tielet l-akbar rata ta' gradwati li sabu xogħol minnu fih fil-kontinent Ewropew. Dan hekk kif ir-rata Malta hi ta' 94.4%. Ir-rata pajjiżna kienet tisboq ir-rata medja tal-Unjoni Ewropea li hi ta' kważi 87%, differenza ta' kważi 8%.